L-awtoritajiet kontra l-ħasil tal-flus fil-Latvja qed jippruvaw jistabbilixxu l-moviment ta' flus illi sar minn bank fil-Latvja lejn il-kumpanija 17 Black li s-sidien tagħha qatt mhux magħrufa. Din l-investigazzjoni ntalbet l-assistenza tal-Financial Intelligence Analysis Unit fi frar li għadda. L-investigazzjoni bdiet wara li ġew żvelati dokumenti li juru li total ta' 1.3 miljun euro f'pagamenti għaddew fil-kumpanija 17 Black. Din il-kumpanija fost il-klijenti potenzjali tagħha kellha wkoll il-Chief of Staff Keith Schembri kif ukoll il-Konrad Mizzi. Madwar 1.1 miljun euro minn dawn il-flus intbagħtu lil 17 Black f'Novembru tal-2015 grazzi għal transazzjoni li għaddiet mill-Bank tal-Latvja ABLV Bank li ma' bank riċentament waqaf jopera minħabba ksur ta' regolamenti li għandhom x'jaqsmu mal-ħasil ta' flus. Jidher li kien l-istess bank tal-Latvja illi timbra din it-transazzjoni bħala waħda suspettuża għalkemm mhux magħruf x'wassal biex jitqajjem dubju dwar dan.